Mela, din hija l-mistoqsija ġenerali li nħobb nistaqsiha għax nemmelli ħamajt f'episodju oħrajn, inħobb nisma' kif bniedem inġi biex li jagħtin. Forsi mill-istorja li stemmi inti noqtu dak li ġati u li jgħidara. Forsi nagħmel bħal. So inti kif tħadd fil-gażin u għal xiex forsi mbagħad imrax tlejn l-armata l-kinsi. L-istorja kif bdejt il-gażin, ma saqħani ta' nista' affari. L-iskola, ġobta sekunda taqaw xie s-semmi festa. Ta' minn inti Santa Marija, per-relevanti ta' bejku l-inkin. U ta' kizmin konna tipo grupp bibi ta' zaza, ta' Santa Marija, s-min l-istona. U jizzet l-ebri kibna għal-amra u għed, mġin għalaw, li għomun għale, u ġejn mi jgħazi u mimxi. Ġejn mi jgħazi u mimxi. Għandin għabinu. Fejna, teralmen, niftakar konna tal-għaf s-sala u fuq, konna għaddaw il-li jedna. Għammon tikbar tal-jibda. Għammat, tibda għamma personi jħor, għarra bis-summa, għamman għalek. Tibda għamma personi jħor, għabba t-linja tal-istatu, għamman għalek. Uff, minna għek jisim tej bird ġoħa għazin, għaxmi l-ħari, għamman l-ħar, jinta ġin sen issa. Kemm ila kien volut f'nagħma ta' knisja. Jekk inti ilek żmien twil fiż-żmien fil-gażin. Kemm jindek snin minnhom illi inti qed saqtik tal-lejk li tisew l-Armata Knisja. L-Armata Knisja spejlis nagħmlu għal ma xi sena. Meta tinnej dwar Malta Knisja, x'in involver l-Armata Knisja, x'inhu? L-Armata Knisja tibda kalendarju flus kbir. Jibda jkun il-kalendar li tassi Il-preparamenti ta' għavetti t-semmeniet li b'dan il-deċembru u għavetti t-bati t-trikolla sa' kem t-ġi il-festaturari. Il-preparamenti kif jinqasmu? Ovvjament, minn il-festi jieġu, għazu għazu s-sabieti ta' għadalu għara xo xi. Ġifi kif inti t-qassa minn li t-tejt isma, jina t-laħħa kollox, għax ta' kif tarma t-dizzarma. T-dizzarma, jifem, format nejlu, t-dizmil-imiliet, deċembru, t-tarma ovvjament. Il-kbir, għax tipo u batri ta' Ġesu Kristu. U bat, t-tizzarma, u t-reġa t-tazzak mal-lowel għaranda. Għandek għabla bejnjum, jħuġu l-vari, t-tazzak s-sabor klub, u jħuġu t-tafna ħin, u tensjoni kbira, ġi għiri xorta. Jizzarma, u bat mal-lowel għalbu għal-festoħra. Għal-ħajġ, jizzarma għalbu għal-festoħra. Din kullu zej, ġiri, għara Santa Marija, t-kultar ma ta' Rużaj, u t-reġa t-dom, għabat t-terġa mill-liet, għal-ġo, jgħu s-sultin, s-sena għora s-sena. Minn iċċan għakol, iċċan s-sena ta' għaw mal-komissjoni għal-mar, u t-għalina fuq l-armar li s-sir barra l-Knisja. Forse s-sena jgħidna x-konnessjoni jgħem li l-komissjoni għal-mar li konsidraw illi inti li jgħedha t-jgħed fil-kari għalli tal-armar l-Knisja li jgħisum s-sena jgħu l-armar ta' ġobbo u komissjoni li tal-ma u s-sebbaħ il-raqal fiz-il-festa, kif jirin kjaw fil-inkien? Bħala li kjaw fil-inkien, faċċa tal-għal knisja. Bħati għafi għodam nis-mafacċa, għin-drama, bħati għad-dizin, għad-dabosa, s-tiċel, Il-konsiderata l-Kommissjoni għal-Mar tal-Knisja taħta? Mux preżentament ma naħsebx l-għalħiġ, bħes li ma s-saċċa li jisek tenqas għal-Knisja. Jien kun l-għalħiġ, jien kun l-għalħiġ, jien kun l-għalħiġ, jien kun l-għalħiġ, jien kun l-Knisja bil-fors. ċan għal-Knisja jien kun l-Knisja bil-fors, ċan għal-Knisja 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 bil-fors, ċan L-arma ta' barra, jien qasam motivu, l-għu jien jisom jibdow għora ġorda ta' xogħol, jisom li għedwa l-ħamsa, u jibdu jgħamlu s-sebgħa t-tmien. Ġifieri, mbagħad. Kun ixtieq jiġu jien unni ma tara li fiex. Banda ma tal-oħra. Eżatt, dak kien l-suġġett li forsi ċertu affarijiet li nagħmlu fi żmien il-festa sfortunatament, peress li kulħadd ikun bil-kariga u bil-liga tiegħu, jisek ma tantx issib ovvjament naħseb. Biex ma jkunx irid użjatu lajk, ovvjament ikun hemm affarijiet oħra.
Meta tennejdu l-armar tal-Knisja, x'tarmajt fil-Knisja li jitqies bħala armar tal-Knisja? L-armar tal-Knisja tistedda fejn trid, jiġri nitkellmu għal Festa Santa Marija, hemm it-tintu għad-Damask, jibdew lilu bil-bit, hemm ma tal-maħla li nagħmlu bandieri, lampieri, fidiet, vettart għalija. Realment, l-uffar kalli tara ġo Knisja, nkunu nsejni għal is-sajjed. Li jem ħafna nis mwara kwinti jaħmu, ovvijament, mxħana nis, li parma fetta Damask, li jinti li jaħmu għara l-obsinat, u nxħan jgħu għrasi ħafna minn għu nek biġviri, u għadaj maħna li naħmu mwara, li jem t-wara kwinti jisni għadaj literalment. Għaddej sa' 15 ta' wissu, non-stop, s-sarajt, u ħadu għadaj t-tibni għal-loħar. Dimu xli t-tejfu għajt subajku, għarba t-tibnizja. Għana d-tisni manix Għandix knisja zaħira, għanna tempju u ġimu u għadni fil dana. T-dijem t-għat għattent u semmi għumma l-likbar artisti, ġo tempju fejem. U jħed verment istibira kemma għalli għadda fafna knisja, Antonio Abdella, ġviri għadden bibin, t-twi, irranġa t-tuzze, kompozitur, skultura, li dejjem morna l-ħajja. Il Sadan il-podcast ovvjament nixtiequ nħadku l-podcast ieħor ikun informattiv. Insa waqt jekk titkellem u tispjega x'insibu fil-Knisja, ovvjament jagħna dak podcast jimra għan-nies li forsi mhumiex daqshekk iddiżdik fil-festa u ninresku dak iktar in-nies li hi tradizzjoni Maltija. Ġifieri meta din ngħidu inta ma skont affarijiet kollha li tissemmi x'inhu huma, fejn bniedhom jekk fejn bniedhom li jista' jarhom u jgħidara dak huwa Damask, dak huwa forsi tagħti in la spiegazione da un accenno. Entri, vedete, tutto l'inizio, fosse sera, tra, ad esempio, nel Haikun Sud. Per fare l'inizio più fessa, per fare con l'uomo, di guarda la stanza lì. Lì, popolarità, tutto l'inizio, tutto il giorno, a tara, letteralmente, c'è. Lo tutto l'inizio più fessa, tara, tu sei il gran virus, lì, gimla, o college. L'arità, lì, tal, coro, maggiore, primo, secondo, postalat ma għamil farta, dejjem buketti ġviri kollox li jimla. Sena għara f'inizjattiva, il-magazin, ħarġu zawċi nirġodda għal Malta Santa Marija. San zanna zawċi tri ħarġu zawċi artali, għirra kmetat depo il-bellus, ċaħġa li kajna bżonna, ma kajnix, kien kormi b'inizjin. Li għagħrizzi għalla li xin fuqa u kol, għazek, bambini li kħoċi mażmi, nżidu tal-proġetti, u dejjem kabru li s-sakra f-sakra. Għet inti, u nsejni għaftit, kienet illi aħna r-raġuna tal-ħafna nies, nies involuti f'qasam differenti tal-festa. Sfortunatament, jgħet naraw illi in-nies jisumu daġ jużawza jgħet tal-bieħ, jgħet iġu nħajja biex jisumu ċertu għol bħal għandek inti. Forse nistaw niddiskutu għedijat u bil-għanijiet tiegħek ta' x'nistgħu nagħmlu biex iż-żgħażagħ jiġu iktar u japprezzaw daw responsabilitajiet li jien ikun jalla knisja waqt iżid tal-festa. Għan ħafna opinjonijiet jew min jgħidlek għax it-tnisja mhux komuni ġinaqgħu. Ma nexxa knisja mitu għal u li jgħidulek jibbażaw għax raġel fil-Kurjana, mhux il-kontlat, għax handling li hemm ta' raġel is-sekunda mara, kemm li kuru min ikun. Iġbiri, dik li provaw jinsigaw ruħom li għax il-Knisja, li ma daħdemx, il-Knisja jgħu il-Fomakur, il-Tiġi Tiġi Dejna, Tejn, ċtarra, morda l-Bel, għajnu għadek il-Fomakur s-sara. U minu, il-Xif, mid-Fal, għal-Kollox. Sess, l-għajnu għadek il-Dejn, s-sibnija, mux s-sibnija nizza, sess, naqqazzjana, il-Matur Italija, il-Knisja, jikur jem ti tramon għazaza, dejjem għahja.
Hemligen. Det är ju inte en säkerhet. Ni har frågat mig då och då. Men om det kommer att nätta. Hemligen då och kapte Jviri. Sen ser man på det här. Hemligen då för att Iza vill det vara. Tendiv. I stället ser man på det här. Jviri. Man har bara råd med dem. Man får lära kvar det här. Det är när vi har mer. Man märker kanske att det har mer. Men det har mer. Och det är som en show. Flok. Men det är så här. Och det är så här. Hon sa att Aspen är okej. Han har blivit av när många som vill låta honom ju. Och han kör en att det. Du tror att det är han. Okej, det är han. Men i sig kom bara en. Jag måste ha slått ett med lyfta och hålla på en för lite bara. Och det syns inte så här när man har. Och det är en liten som är med. Men det finns en gång för att ha kontakt. Men det är inte gärna. Det är inte gärna. Nej, men det är inte så att man har kollat. Så säger jag att man vill titta på honom. Kedd mene li trawen għal-għalarma ta' festa. Ġifri, din huwa inti kienet ħares lura. L-informazzjoni u l-manager ta' fil-lum. Jitkollok forsi xi titta informazzjoni minn qabel tal-individu għaddej. Kif inti qed jenta fl-affarijiet li ta' fil-lum u forsi kien qed jista' jitrawwa. Trawwa minnhom il-ġurnata nuqqas issa tgħidha. تجي مني في الفرق. يعني في زي ما بيش ما تخرج مش نعرف. خلنا مش نين. مش بقول لك مين. هي أصلاً اللي بيجوا جزء بيجوا ما بيجي دياس. شان دي نعم. إما عنوبي. ومن هم اللي بيصير بيجي ترسلوا هي. ما في بقى في بيجي يصير فوق سينار. كل ما فات فوق تدو. تاشن هو. يدري ده كان. ما دا أش. كوزا فاز تلا جا. أو تبدأ تكون ترس بالموتيل ما. اللي من جورنا دا. تكلم لهم مين هو الفريق. يجري Men det bästa av jag med, när jag var gott och zaga i ryggen på nivå min, ett idag på min. Och det ses, i dörr och isiga, i dörr och besoksiga, han var djup. Och det ska vara djup. Att det beror, folk inom besoksiga, norsnäga, han är den vi har, att man annars. En nummer lörande sa, han var djup. Och det är som det svarsiga med dina. Det sa, han var djup. Och det sa, att vi tackar varje till igen, det ska man svara. Det är kiftat det är och det har lagt mig lov. Nieber, teħt uħas tħod interesantu kolli jitħol għataħt taħtar maħtar knisa u għal-għomet għan l-simmu nieber jindakku u forsi għal-min mux daqsekkinti su għal-maħtar festa jow, sorry, għal-maħtar knisa u l-knisa per se, jafis maħħom l-stess emxie tiktan maħti differenti kif jindakku kollox differenti jessar fil-nieber Mela, festa Santa Maria, tiġ għore li bħata ħad iddaw kollox minn kulli ġin. Għandek sija mwota. Li, ġistifikament, ija sija mwota twila, taraħ. Li, mxie, li għakar tkura għin bik. Li, ma ija dritta għandura għinna. Ħad iddaw bil-mot għandek tridijiet, għandek lejlita, lejlita għandek sija uħra bil-lej, bil-lobsillej, bil-tokki, bil-lobsillej za sija, li, Sa tiġu naħkolla dejjem. Fil-ħodru, fil-ħodru, diskont, fil-kad, mbatt fil-ħaxija għat il-ħruċ, ħafna moti qabel, ħafna daħt il-ġviri. Għamu jieġi jieħdu l-ħrazu. Forsi jekk tista' tgħid għandek xi rwol oħra apparti minn dik il-organizzazzjoni fil-Knisja. Allora l-rwol ieħor għandi l-Kummissjoni tal-Armak nirrestawra l-istati li għandna ovvjament ma' dawra tal-ħakun. Aħna ovvjament apprezzaw aħna l-fatt li sibt dillu x'inhu ta' ċans li tiġi tagħmel dan il-podcast għaliex nafu li bħalissa għandek id-dmiriet tiegħek qed jistennok. Fil-Knisja. Forsi, biex nagħmel dan il-podcast tgħidilna x'ha tagħmel illum li issa li qegħdin noqorbu viċin il-festa illum pensi forsi x'ha tkun it-tarmu x'ha tkun tagħmel fil-Knisja. Illum ovvjament viċin iktar dejjem għall-festa diġuma nagħta parlamenti biex jitlaq tużel bil-ħamis nġar l-affarijiet u l-ġimgħa jitlaq. U issa qasda din fuq bukketti, apostolat, jibbin fuq l-artali, bil-bicċa ta' fuq, l-imbadajn nizlu għana
Aħna qed nirringrazzja ħafna tax-xogħol li tagħmel, ovvjament huwa xogħol li jiġi mpprezzat ħafna minn għandna parti ta' li ovvjament għandna festa ħalqna li jibu mhux għax-xogħol waqt persuni tiegħek aħna ma ngawdux il-Gvisja minn giftu l-armata. Ovvjament ikunu kemm qalna sena wara sena biex dejjem nidħlu bil-Gvisja u ngawdu l-armata. Aħna wasalna biex nagħmlu programm ieħor nintaqgħu taħdidu ħafna.